il-martirju ta' San Ġwan fejn għamilt il-figura ta' San Ġwan prinċipali, ġifieri qiegħda forma triangolari ħafna ta' anke forma ta' S-shape fil-kwadru biex niżilt il-manigold qed jagħti dik id-daqqa biex jaqta' lu rasu. U sintendi allura l-kwadru huwa iktar fuq sila oskur minħabba biex nitfa' iktar dawl fuq San Ġwan, fuq il-persona ta' San Ġwan. Qed ninnota wkoll li kemm in-narrattiva u kemm karatteristiċi tal-istil tiegħek issa qed narawhom iktar il fuq ukoll fit-twieqi. Imma f'medju differenti did-darba twieqi beħġiċi mill-ewwel, stained glass. Din hija xi ħaġa interessanti wkoll fil-karriera tiegħek. Huwa sabiħ ħafna għaliex l-artista kollu ħafna ideat u kien jixtieq daka, però mhux dejjem ikollu jsib dak iċ-ċans li juża l-ideat tiegħu. Però din id-darba ħadd pjaċiri għaliex għalkemm ritt inżomm l-istess stil bħal tal-kwadri però altru tpinġi fuq it-tila u altru tadatta d-disinni għal ħġieġ. Ġifieri dawn huma d-disinji tiegħek. Id-disinji l-kartus huma tiegħi. Fil-fatt ta' min. Ma tinħadmu sintendi barra minn Malta u x'hekk. Sewwa, dana id-disinni għamiltom jiena, għamiltom żgħar, għamilt l-abbozzi tagħhom, anki b'kuluri apposta li jiġu interpretati fl-stained glass. U imbagħad anke biex żgur ma jkun hemm l-ebda diffikultà li minn fejn minn se jaħdimhom se jsib ikun jista' jinterpreta d-disinni tiegħi tajbin, allura għamiltu anke il-kartus il-kbar, id-disinni l-kbar, għamiltu monokromatiku, daka però imbagħad allura jinterpretaw il-ħġieġ skont l-abbozz iż-żgħir. Fil-fatt dawna inħadmu d-Domus Dei ġewwa Ruma. U tlajt jiena stess biex għażilt il-kwalità tal-ħġieġ u anke l-kuluri tal-ħġieġ ukoll, jiġifieri. Sintendi bil-parijiet tagħhom ukoll li għaliex jiena ma nistax ngħid li nifhem fil-ħġieġ, però f'dak li huma l-kulurit u dik hija l-kompożizzjoni dik hija l-linja tiegħi allura stajt niddeċidi jiena. Imbagħad dana fl-ewwel sena konna għamilna din li qiegħda fuqna li hija l-Glorja ta' San Ġwan il-Battista. Però li kien fit-2008. Is-sena li għaddiet fit-2009 għamilna t-tnejn l-oħra. Lħaqt għamilt il-preparamenti għall-abbozzi żgħar, sintendi, kollox skalatura. Imbagħad għamilt il-kartus kif għamilt għall-ewwel waħda. U llum għandna grazzi tal-għandna dan ir-riżultat li qed naraw ukoll warajna. Issa dan l-istaġun ta' il-festa. Tajjeb, issa hawnhekk għaw it-twieqi li jduru mal-Knisja. Jiena bħala proġetti nkun qed inħares lejn il-ħaġa bħala kontinuità, ħaġa sħiħa, pjanta sħiħa. U ikolli ideat, però ma xtaqx l-waħda nidbiegħet mill-istil naturali tiegħi. U oħra mill-parti l-oħra xtaqt inkun daqsxejn iktar kontemporanju u fl-istess ħin l-idejat tiegħi differenti ikun nista' sibt iċ-ċans li nista' nużawhom ukoll. Allura awtomatikament ipprovajt li ndaħħal il-monokromatiku. Għalkemm l-ewwel idea li kelli jiena ġodi l-Knisja kienet il-monokromatiku, però kien għadu daqsxejn waħda kmieni li jiġi aċċettat. Illa li għal-raġuni hija li meħabba il-kwalità tal-kuluri tal-ġebla hawnhekk ma xtaqx li jkolli pereżempju ċertu attenzjoni fuq il-kwadri tiegħi biss ma ridx inkun egoist li jkolli ċertu kuluri taf inti għandek il-San Ġwan li biss il-mantell l-aħmar il-kulur l-aħmar awtomatikament se jiġbed l-għajnejn u hekk dak il-kuluri. Però dak imma issa din id-darba għal grazzi tal-speċ mar li għamilt il-bozzett rawh ġe diskuss sintendi l-kori eċetera u ġe aċċettatu. Però għalkemm huwa tradizzjonali biex inkomplema l-istess stil tal-Knisja huwa monokromatiku, però fl-istess ħin daħħalt għandi ħafna kuluri trasparenti li qegħdin hemmhekk. Sew qabel nitkellmu dwar dawn il-kuluri trasparenti. Dan huwa wieħed minn erba' evangelisti u x'hekk li se jkunu ma' dawn it-twieqi. Raġuni kienet xtaqt għamiltom l-erba' ma' ħanajdu kelli pressjoni ta' xogħol kelli l-koppla ta' ħalluqa. Allura żmien itir malajr wisq ma kellix ċans biżejjed li jkun dak. Allura irnexxi li nagħmel dan l-ewwel wieħed biex għalmin anke xejn huma stess ikun jafu r-riżultat li għandi f'moħħi kif se jkun. Innotajt ukoll ċertu element ta' simbolizmu forsi f'dal-kwadru anki tħallt anke f'linja iktar kontemporanja, mhux tassew iktar moderna. Waqt li żammejt il-karattru distintiv tiegħek, imma hemm ċerti elementi ta' simbolizmu wkoll. Eżatt, u fil-fatt dik hija ħafna fl-istil tiegħi, però mhux dejjem issib iċ-ċans li tkun tista' tużawhom. Hawnhekk, għax pereżempju għandi kwadri fi parroċċi oħrajn fejn jekk għandek il-kwadri jirrappreżenta
l-Annunzjata, l-Annunzjazzjoni tal-Madonna, fil-background tidħel il-Kurċifiss, forma ta' Kristu. Jekk għalli pereżempju anke suġġett meta l-Madonna mar Sant'Anna tal-Iżabetta, qed tpart ir-roċċa ora, fil-background għandek il-Mamudija ta' Kristu. Jiġifieri qed iwassal dak il-messaġġ permezz ta' viżjoni simbolika. U fil-każ ta' dan l-Evanġelisti għandhom is-simbolu tagħhom allura flok ma' għamilt pereżempju fil-każ ta' dan l-ajkla ritratt ta' ajkla. Propja ajkla kif nafuha bħal Għasfur, għandek l-elementi kollha tal-ajkla, ġifieri tal-Għasfur, però imma fuq linji totalment differenti. Iktar ħdimtu bħala logo, mhux bħala ritratt tal-ajkla. L-indikazzjoni. Imbagħad għandek provajt indaħħal l-espressjoni tal-xi ħaġa astratta, xi ħaġa differenti, jekk huwa San Ġwan qed jikteb fuq l-Apokalissi, qed jikteb fuq l-Evanġelju, qiegħed jiġi illuminat, l-illuminazzjoni ġejja mhix xi ħaġa soprannaturali. Is-soprannaturali ġej minn Alla, ġej ħaġa minn ħallieh. Huwa mhux kulur, huwa xi ħaġa rikka, xi ħaġa x'inhi huwa d-deb. Allura użajt ċertu materjal biex imbagħad indurajtu biex ikolli dak il-lob tad-dawl tad-deb u fl-istess ħin għandek il-kuluri miegħu. Ma żilx blues, ma żilx kulur aħdar, le għażilt l-aħmar l-għaliex għax huwa imħabba. Meta San Ġwan qed jikteb u qal il-verb sar bniedem qed jikteb fuq l-inkarnazzjoni ta' Kristu, sewwa allura awtomatikament hija l-imħabba. Minn allura mad-deb daħħal dak il-kulur aħmar sintendi mal-abjad li huwa l-verġinità. Hija ħaġa tidher bħala qisu parti minn kwadru astratt, però fih dak il-simbolizmu tiegħu li żewwiġtu mal-akademiku u hekk ħloqt fi kwadru ta' 12 pied x'għalkemm jidher żejn, però fih 12 pied b'erba' piedi, sewwa ipprovajt l-aħħom flimkien kamel dal-kwadru li kilba bedira tfixxir kullu l-erba' flimkien sintendi jagħmlu set ta' kwadri differenti. Fil-fatt nawgur għalhekk li fl-istaġun festiv li ġej naraw it-tlieta l-oħra biex is-set ikun sieħ. Kilba bedira, jalla jkun lest ukoll. Jien napprezza il-ġimiel li għandi madwari. Eko għawdex, għawdex aħjar. Flimkien mal-mużewijiet hekkim sejħa kbar, f'għawdex insibu diversi djar imxerda mal-irħula tagħna li joffru tarif dwar xi sena jew xi persuna li kienet tgħix fil-post. Fir-raħal żejr ta' San Lawrenz insibu id-dar ta' Don Giuseppe Cauchi. Saċerdot li ilu laħallina 55 sena u li għadu ċentru ta' attenzjoni mhux tas-soltu. Id-dar sempliċi bħal ħafna oħra tipiċi li jiffurmaw l-irħula tagħna. Kif wieħed jistenna minn dar ta' reliġjuż, fil-kamra nistgħu nosservaw oġġetti marbuta matwem min-nisrani. Min kien Don Giuseppe Cauchi? Don Giuseppe Cauchi kien bniedem li għax għal 55 sena, 28 sena minnhom bħala saċerdot. Kien saċerdot li għax veru l-ispirtu ta' djakonija. Jiġifieri ta' servizz lejn Alla, ta' servizz lejn il-Knisja u ta' servizz lejn il-proxmu, mod speċjali. Infatti, meta ma kienx għataw laqas servizzi soċjali, insibu li l-Din Giuseppe jaqsam l-elmożna tal-qudiesa u l-ftit oġġetti li kellu ma' nies l-iktar batuti fil-ħajja. Kien dejjem moħħu kif jġib anke l-istudenti ta' dan ir-raħal ta' San Lawrenz il-qudiem. Infatti, tnejn mill-istudenti kienu komplew barra l-edukazzjoni sekundarja dik terzjarja u tnejn oħra jafu l-reliġjuża tagħhom li jiġifieri komplew għal saċerdoti fuq l-ispiritwalità li kienu jaraw Din Giuseppe Cauchi li huwa xempju ħaj ta' min jixtieq jitlob għall-vokazzjonijiet sabiex dejjem jirrikorri lejh. Barra dan, Din Giuseppe kien jgħaddi l-ġurnata tiegħu ħafna ħin il-Knisja, iqarar, jara x'aħtiġijiet hemm, jitlob, it-talb kien il-forte tiegħu biex ngħidu hekk.